Rapport annwali li analizza s-suq tal-proprjetà f'Malta wara li matul is-sena li għaddiet saru aktar minn 12,500 tranżazzjoni ta' proprjetà. Il-valur huwa ta' aktar minn 3,500 miljun euro. Din hija żieda ta' 3.4% fuq l-2023. Ir-rapport Malta Property Landscape The True Picture għal-2024 mill-kumpanija Grant Thornton u Gdalia stab ukoll il-att ta' konveni żdiedu bi 3% fuq l-2023. Id-direttur ta' Grant Thornton, Mandy Spiteri, attribwit dawn iż-żiediet għal skemi fokati biex jgħinu aktar persuni jsiru sidin ta' djarhom u rati relattivament baxxi ta' interessi mill-banek. Figuri jidher ċar illi kemm in-numru ta' volum ta' proprjetà dejjem qiegħda tikber anki fejn jidħlu l-prezzijiet qed naraw tkabbiru u żieda. Żiedet li s-suq qed juru wkoll bidliet fil-kompożizzjoni, riflessjoni tal-bidliet fis-soċjetà. Fejn qabel konna naraw iktar djar, illum il-ġurnata qed naraw iktar appartamenti. Ir-rapport wera wkoll il-valur tal-proprjetà f'Malta kompla jikber minn sena l-oħra. Hawnhekk Spiteri saħaqet fuq is-sostenibilità tal-prezzijiet kemm għas-settur u kemm għall-konsumatur. Is-Selling House Price Index li jagħti analiżi tal-prezz matul medda ta' snin qed naraw li l-proprjetà li forsi fil-2013 kienet tiswa 150,000 illum il-ġurnata qed tiswa għandha valur ta' ċirka 330,000. Il-konsulent ta' Grant Thornton, George Vella, elenka diversi xejriet li qed jikkaratterizzaw is-suq li għadha minn qalba kbira f'dawn l-aħħar 15-il sena fosthom iż-żieda ta' 90,000 unit residenzjali ġdid. Ir-rapport wara żieda ta' 71% fil-prezzijiet tal-kiri fl-aħħar 10 snin li tixed irkupru b'saħħtu tas-suq wara l-pandemija. Wara wkoll il-permessi għal proprjetà kummerċjali laħqu wkoll il-livelli ta' qabel il-pandemija, xprunati minn attivitajiet qawwija fit-turiżmu, servizzi finanzjarji, l-IT u l-logħob elettroniku. Il-Ministru għall-Ġustizzja u Riformi tas-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard fisser dan ir-rapport bħala għodda kruċjali biex jinbena suq tal-proprjetà li huwa reżiljenti, sostenibbli u b'viżjoni għal futur aktar stabbli.